Din is-sena timmarka il-25 anniversarju mit-twaqqif tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Ħafna jaħsbu li dawn huma n-nies li jsejħu biex jassistu f'operazzjonijiet tat-tifi tan-nar. Huwa veru, imma jagħmlu ħafna aktar minn hekk. Ġejna nqattaw ofsanar magħhom biex nifhmu l-ħidma li jagħmlu ta' kuljum. Il-ħadd filgħodu mal-wasla tagħna fl-istazzjon tat-tifi tan-nar f'Kordin sibna li l-uffiċjali jibdlu x-xift u jnatfu l-vetturi tat-tifi tan-nar li sa ftit sigħat biss qabel kienu qed jintużaw fin-nirien kbar li l-ġimgħa ħakmu scrapyard fil-Marsa. Minkejja li n-nirien ġew ikkontrollati l-ġimgħa wara nofsinhar u l-operazzjoni ntemmet is-sibt, il-ħadd filgħodu ġie notat xi duħħan fl-istess żona. Bla telf ta' ħin l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili marru jitfgħu l-ilma fejn setgħu jitkebsu aktar fjammi. Tliet vetturi għandna turntable ladder, għandna water carrier ta' 5,000 u għanna water carrier ieħor 20,000 litru u qegħdin nimberdu dawk il-pockets li qegħdin idaħnu. Nirien industrijali bħal dawn tal-Marsa u f'tal-Barrani ftit jiem qabel jinvolvu ħafna loġistika u ġieli jieħdu ġranet sħaħ biex jintfew kompletament. F'sitwazzjonijiet bħal dawn it-teknoloġija saret kruċjali biex tingħata stampa ċara u immedjata illi tista' tirbaħ ħin prezzjuż. Teknoloġija avvanzata b'kameras fejn naraw ukoll pockets milli jkunu qegħdin jaqbdu taħt it-terrapin jew taħt il-materjali li jkun qed jaqbad u bis-saħħa ta' drones nkunu qegħdin nikkomunikaw mal-water pumps li dawk li jkunu qegħdin imexxu l-operat fuq kif qed jitfgħu u nikkomunikaw flimkien biex naraw naqra fejn nistgħu norqtu aħjar bil-teknoloġija. Il-ħidma ta' dawn l-uffiċjali tmur lilin mill-ġrida man-nar. Fost oħrajn l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili jassistu wkoll f'operazzjonijiet mediċi. Segwinhom mill-qrib jaħdmu biex ħarġu persuna li kellha bżonn l-assistenza medika u li tgħix fi blokka ta' appartamenti li m'għandix aċċess blift. In-nies ikollhom bżonn imorru ovvjament l-isptar għal raġunijiet diversi, sta jkollok anke CPRs. Jindbatu aħna nassistu l-Mater Dei fuq CPR, ġifiri il-mod li kirid jinżel persuna ikun hemm ċerta għaġla ħanuża l-kelma hekk. Qed tifhem, ġifieri dawlhom każ tipiku dal-għodu wieħed minnhom. U fl-isfond ta' dawn il-momenti li ħafna minnhom jistgħu jfissru ħajja jew mewt, il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili jaħdmu flimkien bħala familja. Jaqsmu mhux bi skwadra imma ħin twil flimkien, sansitra xi drabi shifts ta' 24 siegħa sħaħ. U meta jippermetti x-xogħol bħal ħadd wara nofsinhar isajru u jiklu flimkien. Illum għamilna dan, ħareġ il-kunvent tagħna, laħam mimli pastarda u patata, intaqgħu kollha kemm aħna niklu fuq il-mejda flimkien. Biex fil-ġurnata tax-xogħol tagħhom kull sejħa tista' tkun sfida ġdida, periklu ġdid. Iżda dawn in-nies jibqgħu hemm dejjem lesti biex iwieġbu f'mumenti kruċjali u jsalvaw il-ħajjiet.